Il-kap nazzjonalista Bernard Grech iddekjara l-intenzjoni tiegħu li jivvota kontra l-budget kif proposta s-sena d-dieħla qabel ma daħal għas-seduta parlamentari li fiha tieħdu l-voti relatati fuq l-estimi. Fil-fatt b'ton sarkastiku meta kien mistoqsi mill-ġurnalista dan l-istazzjon dwar kif se jivvota, il-kap tal-Oppożizzjoni wieġeb tajt mhux favuri kif baqa' dieħel fil-bini tal-Parlament. Votaw il-budget. Filma sens kif ħan votaw il-budget. Favuri u kontra? L-aġir ta' Grech jikkonferma l-politika partiġana tiegħu li meta jkun imsejħ biex jivvota fuq l-aktar miżuri u inizjattivi soċjali jażel li jdawwar wiċċu n-naħa l-oħra. Dan l-atteġġament kien ikkonfermat ukoll bil-voti tal-Oppożizzjoni fil-Parlament b'mod kollettiv li votat kontra l-budget li fost l-oħrajn se jkun qed iħalli 140 miljun euro fil-bwiet tan-nies b'inqas taxxa u jżid ħemel ta' benefiċċji bħal pensjonijiet u children's allowance. Sa dan it-tant fi stqarrija l-Partit Laburista qal lejla ħarġet differenza ċara bejn gvern li hu fuq in-naħa tan-nies u oppożizzjoni li għażlet li tkun kontra l-poplu. Tenna li l-oppożizzjoni llum ivvutat kontra l-budget imma preferit iddokumenta qabel il-budget tagħha li ġie likjat u li fi kliem l-esperti tagħha stess iddikjaraw li dan ma kellux sustanza. Fil-momenti deċiżivi il-poplu jaf minnu fuq in-naħa tiegħu temm jgħid il-Partit Laburista.